Il-pensjonanti tas-servizzi u tar-Romol se jibbenefikaw minn żieda fil-pensjonijiet rispettivi tagħhom wara li tħabbru aġġustamenti għal din is-sena f'dawn il-pensjonijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għal Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u mis-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu ġie spjegat li mal-14,000 pensjonant se jkunu qed jibbenefikaw mill-aġġustamenti f'dawn il-pensjonijiet. Ġie spjegat li persuni li qed jieħdu pensjoni tas-servizz qed jibbenefikaw minn żieda ta' mill-inqas €200 fis-sena li ma tiġix ikkunsidrata għal fini tal-pensjoni tas-sigurtà soċjali. Sa dan it-tant l-aġġustament fil-pensjoni tal-persuni li jkunu ħarġu kmieni mis-servizz minħabba raġunijiet ta' saħħa se jinbeda wara 12-il sena u mhux iżjed meta l-persuna tagħlaq 72 sena. Hemmhekk għandna kważi 7,000 pensjonant tas-servizzi li qed jibbenefikaw mill-aġġustament ta' din is-sena u fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja ħankunu lestejna wkoll l-aġġustament li qed isir fil-pensjonijiet tar-Romol sabiex gradwalment fuq perjodu ta' 6 snin il-pensjoni tar-Romol tiġi ekwivalenti għal pensjoni sħiħa tal-konjuġi li jkun miet. Bħalissa wasalna f'nofs riq ħanajtek f'dan il-proċess gradwali u fit-tmiem din il-ġimgħa l-aħħar pensjonanti Romol li ħajkunu qed jibbenefikaw mill-aġġustament ta' dis-sena ħajkunu qed jirċievu żieda fil-pensjoni tagħhom. Is-Sur Musu spjega li gradwalment sa 3 snin oħra l-benefiċjarji tal-pensjoni tar-Romol se jkunu qed jirċievu l-pensjoni sħiħa li kieku kienu jirċievu il-konjuġi tagħhom kieku għadhom ħajjin. Il-Ministru Michael Falzon qal li dawn l-aġġustamenti jiżdiedu ma' żieda addizzjonali fil-pensjoni ta' €15 fil-ġimgħa li benefikaw minna l-pensjonanti kollha u l-aġġustament li jinbeda fil-pensjonijiet ta' dawk li twildu qabel l-1962 fost oħrajn. Żied jgħid li dawn huma żewġ miżuri li kienu imwedin fil-budget.